Għal-Perit Dominku Mintoff, Malta kienet l-ewwel u qabel kollox. Jibqa' msemmi għall-impatt enormi li ħalla fuq l-istorja ta' pajjiżna waqt li kiteb l-istorja huwa stess tal Malta it-titlu ta' nazzjon ħieles. Ismu ser jibqa' sinonimu mar-rieda tiegħu li l-Maltin ikunu huma stess li jmexxu lilhom infushom. Bħallum sena il-Perit Dominku Mintoff miet fl-età ta' 96 sena. Imwieled Bormla fis-6 ta' Awwissu tal-1916, Dominku Mintoff kien wieħed minn 6 tfal tal-koppja Lawrence u Concetta. Dom Mintoff kien daħal fix-xena politika fl-età ta' 19-il sena u kien l-aktar politiku li dam iservi lil pajjiż fl-ogħla istituzzjoni tiegħu għal 50 sena sħaħ. Sa mill-bidu tal-karriera politika tiegħu Mintoff wera bl-iktar mod ċar dak li kien jemmen fih u dak li rid iwettaq. Ta' 33 sena sar mexxej tal-Partit Laburista u ta' 39 sena kien elett bħala Prim Ministru, kariga li okkupa għal 16-il sena. Taħt it-tmexxija tiegħu is-snin 70 ġabu magħhom tibdil kostituzzjonali, soċjali u ekonomiku illi pajjiżna qatt qabel ma kien għadda minnu. Huwa ħoloq is-servizzi soċjali bena diversi skejjel ġodda u oqsma residenzjali. Waqqaf l-ewwel qasam industrijali fil-pajjiż, waqqaf l-Air Malta, it-Tele Malta, is-Sea Malta, ix-xandir pubbliku u daħħal is-sistema tas-saħħa b'xejn. Mintoff jibqa' mfakkar bħala bniedem uniku, determinat, qalbu tad-debb. Iżda fuq kollox il-bniedem li beda l-mixja lejn Malta ħielsa biex tispiċċa darba għal dejjem id-dipendenza ta' pajjiżna fuq preżenza ta' bażijiet militari fostna. Il-ħolma tiegħu saret realtà meta fil-31 ta' Marzu tal-1979 Malta inħelset mill-ħakma Brittanika. Tkellimna mal-qraba tal-Perit Dom Mintoff kif jiftakruh fl-aħħar jiem ta' ħajtu. Dejjem kien jaħseb għal xi ħadd ieħor qabel kien jaħseb għalih nifsu. Kien jitkellem ħafna dwar il-poplu. Wara kull jum kien jgħid lil Maltin u l-Awċin kulħadd ħaqqu għandu id-dritt tal-ħajja diċenti. Ħafna drabi kien jgħid fit-tul għaliex u x'għandna bżonn nagħmlu bħala poplu, bħala nies ninqaqdu flimkien biex kulħadd ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Dejjem nafu ħabriek ju jaqra u jistudja u jaħdem u naħseb illi kien ħaqqu jistieħu jaħdem ħafna. Da bħal meta wieħed jaħdem għad il-ġurnata u mbagħad il-lejl jisseħ ħafna. Jumejn wara il-mewt tal-Perit sar kortejo funebri li beda mir-residenza tal-Perit f'Altarxin sal-Palazz tal-President fil-Belt Valletta, fejn għal-jumejn kien espost għal-pubbliku. Il-Perit ingħata l-aħħar tislima nhar il-25 ta' Awwissu permezz ta' funeral statali u b'qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Funeral li attendew għalih mhux biss l-ogħla uffiċjali tal-pajjiż, iżda kotra li tibqa' tħobb u tirrispetta lil Perit Dominku Mintoff għal ġid kollu li jagħmel ma' pajjiżna. Grazzi Perit.